Malta laħqet il-miri allokati lilha fil-programm Europe for Citizens immirat sabiex jgħin liċ-ċittadini Maltin isaħħu il-valuri u t-tarif tagħhom relatat mal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ waqt il-konferenza annwali ta' tmiem is-sena għal dan il-programm. Konferenza li lan tagħha huwa li tkompli tarraf lil laqdiet mhux governattivi u kunsilli lokali bl-opportunitajiet diversi li jistgħu jieħdu vantaġġ minnhom grazzi għal dan il-programm. Id-Direttur Ġenerali għad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Natalino Attart spjega x'opportunitajiet jinkludi l-programm Europe for Citizens. Proġetti fejn iċ-ċittadin permezz ta' pereżempju twinning ġemellaġġi bejn lokalità Maltija u lokalità barranija jaqsmu bejniethom esperjenzi, kulturi, diversità u għalhekk il-ċittadin iħossu verament ċittadin Ewropew għax waħda mill-diffikultajiet li għandna fiċ-ċittadini Ewropej u naraw anke f'ċerta pajjiżi fejn il-fiduċja tagħhom fil-soluzzjoni tal-Unjoni Ewropea nieqsa hija li ċittadin ma mhux tassew qed jibbenefika jew jħossu qiegħed jieħu xi ħaġa mill-programmi tal-Unjoni Ewropea. Preżenti għal din il-konferenza, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aaron Farrugia qal li jekk kif issa kważi wasal fit-tmiemu l-Budget 2014-2020, il-Kunsilli Lokali, ir-Reġjuni u laqdiet mhux governattivi għandhom iħejju ruħhom sew sabiex malli jitlestew in-negozjati u jiskatta l-budget il-ġdid jibdew jibbenefikaw mill-opportunitajiet li joffri mingħajr ebda xkil. Bħalissa t-negozjaw il-pakket ta' fondi għażmin li ġejja 7 snin li ġejjin u flimkien mal-NGOs u mal-Kunsill Lokali u r-Reġjuni llum tkellimt bil-mod kif għandhom jippreparaw għażmin li ġej. Jiġifieri li jkollhom l-HR lest u preparat imma wkoll l-idejat illi jibdu minn issa u mhux tard meta toħroġ l-applikazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għall Gvern Lokali Silvio Parnis qal li grazzi għal dawn il-fondi u programmi jistgħu jibbenefikaw ukoll il-lokalitajiet Maltin u Għawċin. Hemm ħafna flus għall-Kunsilli Lokali ma mhux kulħadd ikun lest li jipparteċipaw. Jiena perswas li jekk jipparteċipaw kun jistgħu jagħmlu bidla fil-lokalitajiet tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.